Il-paċi miegħek nilqek għal programm ieħor u liet is-Sultan. Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-Knisja semmija għadha kif iċċelebrat jum il-qaddisin kollha. Issa qed niċċelebraw it-tifkira solenni tal-fidili mejtin kollha. Ekk tajjeb li nkunu nafu li meta ngħidu il-qaddisin kollha ma jfissirx biss dawk li aħna nsejħulhom San Ġwan, Santa Teresa, dawn il-qaddisin il-kbar li ġew kanonizzati mill-Knisja. Le imma wkoll dawk li nsejħulhom unknown saints, qaddisin li nafu bihom aħna biss. Dawk kollha li jgħixu l-ħajja tagħhom fis-sempliċità kif ridhom il-mulej. Fosthom sintendi hemm ħutna ġenituri nanniet raba. Issa l-fidin li mejtin kollha li qed niċċelebraw huma wkoll nies li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. Huma wkoll għexu l-ħajja tagħhom kif irid il-mulej, però dawn baqalhom bżonn it-talb tagħna biex huma wkoll jidħlu fl-art imweda. Ekk allura llum jien ħadd dawn iż-żewġ okkażjonijiet biex nitkellem propju fuq art twelidna l-ġenna fejn ġa jinsabu dawn il-qaddisin rabatna. Ek nafu li l-mixja tal-lut fid-deżert kella bħala mira l-art imweda. Għalina il-mira hi s-saltna li tagħha l-art imweda kienet ġbija u profezija. L-art imweda kien suġġett adattat għal min kien jeħtieġ l-art biex jixtar il-ħelsin tiegħu. Is-saltna twieġeb għal ħtieġa li hemm f'kull wieħed u waħda minna li naraw, nisimgħu, naqdu s-Sultan li hu Alla nnifsu. Iżjed ma tidħol il-ġewwa fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu, l-art tisfa' biss sinjal u tieħu sura tfittxija ta' dak li tirrappreżentalna, jiġifieri il-persuna nfisha ta' Alla. Ir-realtà sħiħa hi persuna. Alla hu persuna, kif intu jien aħna persuni. Ir-rabta bejn il-persuni hi xort oħra mir-rabta bejn il-ħwejjeġ u tiġibdek għall-armonija, għad-dipendenza, għall-imħabba, għall-umiltà, għall-qadi, għall-ġenerożità, għall-lotja tiegħek innifsek lil ħaddieħor. Fl-aħħar nett, ir-rabta ta' intimità, ta' ħaġa mfassla flimkien, ta' taħdita bla temma, taqsim tal-ferħ flimkien. Qatt mu se niġbaw biżżejjed bil-kontemplazzjoni tas-saltna, bil-ferħa li wasalna biex niksbuha li sa ngħixu s-sustanza tagħha mas-Sultan. Għalhekk li m'hemm l-ebda wisa għal kull niket u kull biża' tagħna. Sa mill-waqt li s-saltna il-wirt u id-destin tagħna, il-ferħ biss għandu jkun għalfejn jaħkem lil ħajjitna. Is-saltna it-tweġiba għal kull xewqa. Hija l-ġustifikazzjoni ta' kull stennija, hija l-milja ta' kull rebħa. Ma nistaġbux mela, jekk biex naslu ħaniksbuha ikonna noħorġu l-araq jew nimxu fit-tul. Ma nistaġbux bit-tisfija li jkollna nagħmlu qabel ma nirfsu fuq l-adba tagħha din il-ġenna. Kbar huma l-kondizzjonijiet tas-saltna u l-kisba tagħha titlob ħafna minni u minnek. Ta' bilħaq fl-Evanġelu s-saltna jimqabla ma' teżor moħbi fl-art. Ma' ġawra tqum ħafna li tinxtara b'dak kollu li inti għandek. Imqabla ma' 10 xebbiet imsejħa biex jisru bil-lej ħalli jistennew il-wasla tal-arus u ma' xibka mitfuqa l-baħar li tiġbor fija ħut tajjeb u ħażin u twassalhom sax-xatt fejn ikunu mqasmin. Eżis semmija l-ħruxija tas-saltna fl-Evanġelu ta' Mattew mhix inqas minn ħaq waħxi li bih tintemm ħajjitna quddiem il-liġi tal-imħabba. Kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont eri u ma libbistunix. Issa għandna żmien. Hemmhekk m'hemmx ċans nirreparaw. Is-saltna hi realtà li tgħaddi l quddiem anke jekk int ma tagħtix każ jew torqod, hija għandha l-ħila tbiddel li ċkien ħwejjeġ fi ħwejjeġ kbar li jagħtu il-kien lill-lasafar tal-ajru. Nsibuhom f'Mark dawn, chapter 4.
Is-saltna hija fejn tintem il-mixja li tkun bdiet f'dak il-jum imbiegħed li fih tnissilna fil-ġuf ta' omna. U għalhekk li t-nissil tiegħek u tiegħi kienet ġrajja importanti. Din il-ġrajja kienet infassla brabta mas-saltna. U Alla l-bidu u tmiem. Huwa hu li jfassal li jwassal għas-seħħ dak li hu ħaj. Aħna għal dejjem għax mibdija b'dak l-emil ta' mħabba, mirfuda minn dak li hu ħaj, naslu salena bla tarf. U jekk fil-mixja stennejna ħafna, issa qed niksbu dak li stennejna. Ħadd ma jista' jeħdilna iżjed dak li ksibna. Batejna s-solitudni, issa għandna l-milja tal-komunikazzjoni. Konna nħossuna orfni, araw issa l-missier. Konna bl-aħwa, arawna flimkien mal-aħwa. Konna mingħajr ħbieb, araw il-ħabib. Iżda iżjed minn kollox, konna weħedna, araw l-arus. Hawn il-quċċata għax hu sewwa sew dak li konna nfittxu. Is-saltna titlob is-sultan u s-sultan jitlob is-saltna. Kien naraw xi ġimil ta' kliem jgħidilna Salm 45, qalbi tfawwar bi kliem sabiħ. Nanni l-għanja tiegħi lis-sultan, il-sini pinna ta' kittieb ħafif. Int li żbaħ fost uliet il-bnedmin, imsawba l-ħlewwa fuq xoftejk, għalhekk birkek Alla għal dejjem. Tħażżem qalbini b'sejfek fuq ġembek, ilbes il-ġieħ u l-ġimil tiegħek, irkeb għar-rebħa tas-sewwa u l-ħaq. Turik lemintek ħwejjeġ tal-għaġeb, it-tron tiegħek għal dejjem ta' dejjem. Xettru tas-sewwa u x-xettru ta' saltnatek, int tħobb il-ġustizzja u tobot il-ħażen, għalhekk dilkek Alla tiegħek bżejt il-għena aktar minn sħabek. Kumbat is-sultan idur lejn is-sultana u jgħidilha isma' binti ħares u għati widen insal ġensek u l-dar missierek, jitaxxa is-sultan biġmielek u int għax hu sidek għatih iva għatih ima. Kollha ġmiel bint is-sultan bil-ġawar minn suġ bid-deb il-bisa. Għand is-sultan jeħduha biex bejbit waraja it-tfajliet li jingħatawla bis-sħaba. Jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena jidħlu fil-palazz tas-sultan. Ekku, dan is-salm juri l-ġmiel li għat niksbu meta naslu pajjiżna is-sema. Isimgħu xi tgħid il-kelma t'Alla meta tkun waslet biex isseħħ. Ninsabu fl-aħħar ktieb tal-Iskrittura, l-Apokalissi. Nitlu baxqa li ma bħala hemm Ġwanni, il-ħabib, il-maħbub ta' Ġesu. Ġwanni jara ċar għax għajnejh huma mimlija mħabba għal Alla tiegħu. X'qiegħed jara? Qed jara lil bniedem li wasal fit-tarf ta' mixjietu u qed jarah bħalli kieku arusa sejra lejn l-arus tagħha, sultana sejra lejn is-sultan. Is-saltna tinsab hemm u jinfetħu n-naħiet ta' quddiem, jintrefgħu il-bibien tal-qedem, jidħol is-sultan tal-glorja ġo din is-saltna u jgħid: Fejn int ja bniedem li bemil ta' mħabba jinfassal temm misfel fuq l-art il-jasar, li sejjaħ tal-ħelsien, li mexxejt matul id-deżert, li saffejt mill-allat għarriqa. Fejn int ja bniedem li lilu għaraft id-dlam tan-nuqqas ta' Alla, tajtu l-kura li jemmen u l-qawwa li jittama, dewwaqtu minn qabel lotjiet ta' Alla, ir-rebħa fuq in-nuqqas ta' ħila, nissilt fih l-imħabba ġeneruża u msalba. Issa ejja ja bniedem ħares u għara x'int għalija. Ejja nurik il-arusa mart il-arus. Ġwanni jgħidilna mbagħad: L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira għolja u rin il-belt il-qaddisa Ġerusalem nieżla mis-sema mingħand Alla bħala arusa imżejna għall-arus tagħha. Il-glorja tagħha tiġbaħ lil ħaġra mill-aktar prezzjuża. Ebda tempju ma rajt fiha għax il-mulej Alla li jista' kollox u l-ħaruf huma t-tempju tagħha. Il-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar. Għaliex? Għax biex idawwala għandha l-glorja ta' Alla u l-mużbiħ tagħha huwa l-ħaruf. Lejl ma jkunx hemm iżjed
u ma jkunux jeħtieġu dawl ta' mużbieħ u dawl ta' xemx għax il-mulej Alla ikun jiddi fuqhom u huma iva isaltnu għal dejjem. Eżis semmija, bla dubju, naħseb kollha nħossu x-xewqa li aħna wkoll tmisna x-xorti tajba li ġurnata inkunu fost il-mażulin fis-sema. Ejjew nagħmlu kuraġġ għax il-ġenna hija lina wkoll. Mhux għax jistħoqilna imma l-imħabba u l-ħniena infinita talla għalina. Huwa ta' pjaċir għal Alla li jagħtina bil-kotra id-doni divini tiegħu. Inħossuna kemm inħossuna miżerabbli jew midimba, l-imħabba talla infinitament akbar u l-maħfra tiegħu hi l-istess. San Pawl jgħidilna li se nkunu bħalu u narawh kif inhu. Meta Santu Wistin hekk prova jispjega l-ewwel ittra ta' San Ġwan jgħidilna li xogħolna fuq din l-art hu li nixtiequ l-ġenna. Dan għandu jkun fil-fatt il-programm tal-ħajja ta' kull nisrani tajjeb. Għandu jkun ukoll eżerċizzju ta' xewqa qaddisa. Għalhekk ejjew inkomplu naħdmu u nixtiequ għax inkunu mxebbejn. San Pawl li bħalna stinka biex jikseb dak li kien jixtieq jgħid, mhux għax diġà ksibt, dan jew li jien perfett, ħuti, jien ma nqis li diġà ksibtu, iżda dak li qed nagħmel u dan. Ninsa dak ta' warajja, ġara x'ġara, u nross il qudiem għal premju li ġie mwijat lili fil-ħajja ta' hemm fuq. Santu Wistin jikkummenta dwar dan il-pass ukoll u jgħid, San Pawl mhux biss jgħid li jross il qudiem iżda qal ukoll li mbotta l qudiem lejn dik il-ħaġa li kien jitħabat jew jimmira għaliha. Ikompli jgħid li Pawlu fil-fatt intebaħ li hu kien qatt jonqsu biex jikseb dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat u lanqas il-qalb tal-bniedem ma qatt tista' tobsor Alla x'lesta għal dawk li jħobbuh. Hekk il-ħajja nisranija tagħna meta nixtiequ l-ġenna inħadmu l-fakultajiet tar-ruħ. Dan l-eżerċizzju huwa effettiv sakemm aħna nħabirku biex neħilsu ruħna minn dawk ix-xewqat kollha li d-dinja iġġenninna għal warajja bihom. Santu Wistin ikompli jfisser u jfakkarna li Alla jrid jimla lil kull wieħed u waħda minna b'dak li hu tajjeb. Għalhekk jeżortana biex inwadbu l-barra dak kollu li hu ħażin. Imbagħad ikompli jagħti tifsira metaforika li jekk aħna mimlijin b'inbit qares u Alla jrid jimliena blasel u tal-akbar importanza eżis semmija li niżvujtjaw ruħna minn dak li hu ta' ħsara għalina u nindafu anki jekk jimplika xogħol ibes u jkun għalina ta' sagrifiċċju. Santu Wistin is-sokta jfisser li aħna ngħidu ma nistgħux nesprimu u nifmu ir-realtà ta' dak li ser nirċievu li hu ġifieri li għad nippossedu l-Alla nnifsu għal dejjem. Ħaġa tal-għaġeb u tanti ta' tjubija bil-bosta kbira li verament ma titwemminx li tista' tkun hekk. Iżda ngħidu xi ngħidu hija verità għad nippossedu l-Alla. Għaldaqstant il-Qaddis ikompli jgħid li aħna għandna nistinkaw biex noqorbu dejjem iżjed lejn Kristu sabiex meta jiġi jista' jimliena bil-preżenza tiegħu, imbagħad inkunu bħalu għax narawh kif inhu. Sa dan it-tant però ejjew nitaxqu fil-mulej u jagħtina dak li qalbna tixtieq. Ejjew niddedikaw ħajjitna lil mulej u nafdaw fih bl-imħabba, bil-kuraġġ u msaħħin bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis. Hekk nagħmlu daqsxejn pawsa mużikali li din tkompli ixxennaqna u tħajjarna biex nagħmlu minn kollox ħaniksbu l-aqwa teżor tagħna. Hekk nisimgħuha Sibt teżor.
snövit muleitia salvatur. In darva falas hipteson, lima in temps bis min bildet, kol man dimit, onati kol main, vishnik sepsewa datezon. Jesus itil holi, maion os nishen mule, liflinara unem meni haiti fidei, ufisartna talmisi. In darva falas hipteson, lima in temps bis min bildet, kol man dimit, onati kol main, vishnik sepsewa datezon. Eżis semmija, xi tgħidilna l-Bibbja dwar il-ġenna? Tgħidilna li l-ġenna hi li naqsam il-ħajja tiegħi mal-ħajja reali ta' Kristu u li ngawdi mill-feliċità bla tmiem tiegħu. Meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom li mxejtu warajh u għamiltu dak li xtaq, ukoll toqgħodu fuq it-tnax il-tron u tagħmlu ħaq mit-tnax it-tribù ta' Iżrael? Għaldaqstant, għal dawk li jimxu wara Kristu, il-ġenna hi t-tama, il-wirt tagħhom. L-Evanġelista San Ġwan jgħidilna biex ma nibżawx iżda nemmnu falla u fibnu Ġesu Kristu li qiegħed iħejjilna fejn noqogħdu sabiex fejn ikunu inkunu aħna wkoll. Iva, aħna ġa għandna post hemmhekk. Alla ġa ħejjulna, jistenna li aħna nħobbu lilu u l-proxmu tagħna għall-imħabba tiegħu. Għax li tiċħat li tħen, tajb li nisimgħuha tajjeb di, u li tiċħat taqsam il-ħajja ta' ferħ ta' dejjem ma' Alla. Dan kien il-pjan li Alla kellu għalina meta ħalaqna, li ngħixu din il-ħajja fih. Jekk nobdu l-kmandamenti tiegħu, ngħixu f'imħabtu, bħalma kien għamel ibnu fil-fatt meta kien hawn fid-dinja u konsegwentement nintlew b'kotra ta' ferħ. Il-qaddisin fosthom ħansemmi llum hekk il-madre fundatriċi tagħna, Madre Marija Teresa Spinelli. Nisperaw hekk li l-qudiem forsi jkollna ċans nagħmlu programm biex insiru nafu dwarha. Dawn il-qaddisin ixxenqu biex jiksbu l-ġenna għalihom, għal dawk taħt il-kura tagħhom u mhux lanqas għall-umanità kollha kemm hi b'mod partikolari li msejkna mid-inbin. Dawn il-qaddisin blajnuna tal-grazzja speċjali talla għaddew minn tbatijiet li ma jitwemnux, tbatijiet fiżiċi, morali, psikoloġiċi u spiritwali kif ngħaddu aħna l-koll. Però kollha sofrew bis-sabar u għall-imħabba talla. Madankollu il-fidi fl-imkien mal-umiltà, it-tama fil-qawwa infinita talla, appoġġjata b'saħħa fiżika u spiritwali miksuba
b'sijat ta' talb quddiem l-Ewkaristija enuhom lil dawn il-qadisin biex ikomplu sejrin. Eżis semmija, art welidna hija l-ġenna u l-qaddisin hekk kellhom dik il-ħeġġa li jagħtu l-kuraġġ meħtieġ lil min ikun qata' qalbu. Isimgħu hekk xi kliem u tajjeb li llum dan il-kliem nagħmluh tagħna huwa kliem ta' kuraġġ li l-fundatriċi tagħna li għadni kif semmejt Madre Teresa Spinelli kitbet lil ħuha li dak iż-żmien kien marit. Mimlija tama kif kienet fit-tjubija bla tarf talla, ippruvat iddaħħal din il-virtù f'ras ħuha u bis-saħħa tiegħu fil-familja tiegħu fi żmien meta ħasbet li kellu l-iżjed bżonna. Sa dan it-tant minħabba l-mart li kellu huwa kien għaddej minn żmien ibes ħafna, kellu qalbu maqtuwa u Marija Teresa uħtu ippruvat bil-mod il-mod tirraġuna miegħu billi tgħidlu li jekk jaqta' qalbu ma kien se jieħu xejn u jekk il-qtieħ ta' qalb jagħtih il-għala iġib ħerba kemm fuq kif ukoll fuq il-familja tiegħu. Għaldaqstant tisħaq fuqu biex iħalli ruħu fir-rieda talla li hu biss, iva u biss jagħti ħwejjeġ tajba. Tamillu l-qalb biex jitlob u jittama fil-mulej u li ma jagħmel xejn li jista' jtelfu milli jikseb il-grazzja talla. Imbagħad mur tfakkar lill-familja tiegħu, hekk u qed tfakkar lilna wkoll li l-ġenna hi pajjiżna. Tfakkarna li m'għandniex norbtu qalbna żejjed ma' din l-art. Minflok, il-menti u qlubna għandhom ikunu merfuwajn u ffukati fuq din artna, fuq il-ġenna. Aħna ġejna maħluqin biex ngħixu hemmhekk għal dejjem, mhux bħal ftit ta' żmien li għandna ngħaddu fuq din l-art f'dan il-witt ta' dmuħ. Din l-amara ta' dejjem mhix mertu tagħna imma tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Il-ġenna ġiet imwiegħda lili u lilek bħala rikompensa għall-imħabba li nuru l-Alla u l-proxmu tagħna tul il-ħajja kollha tagħna fuq din l-art. Ek San Pawl fit-tieni Ittra lill-Korintin kapitlu 5 jgħidilna aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumhom libsin dan il-ġisem nibqgħu il-bogħod mill-mulej. Aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Alla hu li ħalaqna, għamilna għalih. Aħna tiegħu il-ġenna hi d-dar tagħna. Iżda attenti, għax hekk immutu fi dnub nitilfu l-ġenna. Bid-dnub ninqatgħu minn Alla, minn xulxin u noħolqu konfużjoni fina nfusna. Induru leh. Alla fl-imħabba bla tmiem tiegħu għalina batilna lill-Ibnu l-waħdini biex ikun mezz ta' fidwa u salvazzjoni tagħna. Kien Kristu li bil-ħajja, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu ħabbibna malla u għamilna wlied adottivi tiegħu biex jiggarantixxi s-salvazzjoni tagħna. Kristu ġie joqgħod magħna fuq din l-art fostna u fost il-proxmu tagħna. Alla hu mħabba u min jgħix fl-imħabba jgħix f'Alla u Alla jgħix fih. Imbagħad hekk meta jasal iż-żmien, is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu, ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja għax inkont bil-ġuħd majtuni. Imbagħad meta l-ġusti saqsuh, meta rajnik barrani Ġesu u aħna lqajnik jew weri u libbisnik. Sultani jġibhom u jgħidilhom, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Ekku eżis semmija, jeħtieġ li l-mira tagħna tkun il-ġenna. Nitolbu lil Ġesu, lill-Omna Marija u anke lill-erwieħ ta' qrabatna li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi, ħalli jenuna nagħmlu kull ma nistgħu bit-talb, bix-xogħol, bir-rassenjazzjoni waqt il-mart u l-problemi l-oħra, biex hekk inkunu ta' eżempju biex ngħinu lilna nfusna u lil dawk ta' madwarna ħalli jigżbu il-ħajja eterna fil-ġenna.
Kien nissuġġerilkom li tagħmlu ħin quddiem Ġesu Ewkaristija u importanti ħafna li tirċevuh spiss għaliex l-Ewkaristija hija il-kapparra, iċ-ċavetta u l-pussess tal-ħajja bla tmiem waqt li nistennew il-wasla tal-mulej. Tinsewx Ġesux qalilna min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena iva inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Inselmilkom eżis semmija, kalla jrid nintaqgħu bħallum 8 ijiem. Il-paċi magħkom. Modala ġeba mi